Il-flessibilità fuq il-post tax-xogħol għandha tkun għodda li tintuża skont il-ħtiġijiet tal-impjegat u ta' min iħaddem. Dan ħareġ minn jiem ta' diskussjonijiet bejn il-Gvern u l-imsieħba soċjali dwar il-futur tas-settur tax-xogħol fil-pajjiż hekk kif bdiet tgħaddi l-imxija tal-COVID-19. Flaqa minnhom il-Ministru Carmelo Abela spjega wkoll li l-laqa minn kull erba' li għandha x'taqsam max-xogħol tista' ssir b'mod virtwali. Tu dawn il-laqat intefa' dawl ukoll fuq forum differenti ta' impjieg, fosthom impjieg f'aġenziji temporanji. Fl-istess ħin fl-aħħar żmien f'Malta kien hemm ukoll sitwazzjoni fejn il-kumpaniji qasmu x-xogħol b'mod virtwali skont iż-żona li fihom jgħix l-impjegat. B'referenza għal konsiderazzjonijiet leġislattivi, il-Ministru Carmelo Abela irmarka li sħab soċjali enfasizzaw il-ħtieġa li l-liġi tax-xogħol tiġi aġġornata għar-realtajiet tal-lum u għada. Tad-dinja tax-xogħol li qed tkompli tinbidel. Qed ngħid qed tkompli għax diġà rajna ċertu sitwazzjonijiet qabel il-pandemija. Il-pandemija naħseb aċċelera dan il-proċess u allura rridu aħna wkoll nagħmlu l-parti tagħna bħala gvern u bħala sħab soċjali biex it-tibdil u l-aġġustamenti li hemm bżonn li jsiru dawn nagħmluhom għal ġid ta' kulħadd. Dwar dan l-aspett il-Ministeru fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru diġà beda x-xogħol dwar dan, mod partikolari l-imsieħba soċjali semmew il-kwistjoni tax-xogħol mid-dar. Isħab tkellmu wkoll dwar konsiderazzjoni dwar il-kumpens u allowance relevanti u sigurtà xierqa dwar it-teknoloġija. Dwar il-futur ta' dialogu soċjali, isħab soċjali resqu proposti għal ristrutturar tal-Kunsill Malti għall-iżvilupp ekonomiku u soċjali, it-tisħiħ tal-bord dwar ir-relazzjonijiet dwar l-impjiegi u l-introduzzjoni ta' kumitat settorjali biex il-proċess ikun aktar iffukat. Rappreżentanti tal-Kamra tal-Kummerċ, Intrapriża u Industrija tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem, tal-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji, tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandira u s-sidin tan-negozji, tal-Kamra tal-Kummerċ ta' Għawdex, tal-General Workers Union, tal-Forum Unions Maltin, tal-Union ħaddiema maqudin tal-Konfederazzjoni ta' Trade Unions Maltin, il-kol kienu preżenti għal dawn id-diskussjonijiet. Kien hemm ukoll rappreżentanti minn professjonijiet regolati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.